Ma' 6,000 euro nsterqu il-ġimgħa filgħodu f'ħowda f'San Pawl il-Baħar. L-investigazzjonijiet immedjati tal-Pulizija waslu biex il-flus instabu ftit tal-ħin wara taħt karozza għalkemm l-allegat ħallil għadu ma nqabadx. Il-każ seħħ fil-5:30 ta' filgħodu. Anzjan ta' 68 sena minn San Pawl il-Baħar li huwa aġent tal-Maltko kien miexi fi triq il-kaħli f'San Pawl il-Baħar meta f'mument minnhom resqet leħ persuna mamda illi talbitu l-flus. One News huwa informati li ir-raġel kien sejjer lejn il-karozza tiegħu sabiex imur il-belt ħalli jiftaħ il-banka tal-lottu illi jmexxi fi triq ir-Repubblika. Jirriżulta li l-anzjan irreżista l-ħallil illi xkien rajek sprejja pepper spray f'wiċċ l-anzjan. Wara il-ħallil ħarab minn fuq il-post. Iżda l-bagalja bil-flus b'kollox madwar 6,000 euro fi flus kontanti instabet taħt karozza li kienet ipparkjata fi pjazza Mary Doris Zarb f'San Pawl il-Baħar stess. Jidher illi il-ħallil poġġa din il-bagalja taħt din il-karozza sabiex jiġbora iktar tard. Madankollu il-pulizija sabet il-bagalja qabel mal-ħallil mar jiġbora. Intant il-vittma ittieħed l-isptar Mater Dei sabiex jingħata l-kura peress illi sofra xi ġrieħi. L-Ispettur Gabriel Mikallef tad-Distret qed jinvestiga l-każ. Intant mara ta' 52 sena minn Santa Venera sfat vittma ta' serqa f'dara. Kienu għal-ħabta ta' 8:15 tal-ġimgħa filgħodu x'ħin il-pulizija ġiet informata li hemm bżonn l-assistenza tagħha fit-triq qabela f'Santa Venera. Mill-ewwel sħariġ irriżulta li waqt li l-mara kienet tinsab fir-residenza tagħha daħlet persuna mhux magħrufa u talbitha xi flus. Kollox jindika li l-ħallil li ħarab madwar 250 euro fi flus kontanti ma kienx magħmad iżda kien armat b'sikkina. Fuq il-post mar l-Ispettur Chris Poluccino mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali u l-Ispettur Jeffrey Azzopardi tad-Distret. Għal ħin mar ukoll it-tabib forensiku Mario Sherry sabiex jeżamina lil-mara. Fiż-żewġ każijiet qed isir inkjesta maġisterjali.